Il-mediċina Omnic tintuża minn irġiel li jkollhom problemi fil-prostata u hija ntiża fost l-oħrajn biex tipprevjeni l-marda tal-kanċer. Anzjan li kien ordnat mit-tabib tiegħu biex jieħu dawn il-pilloli għal bqija ta' ħajtu tkellem ma' News kif il-gvern mhux qed jipprovdilu din il-mediċina b'xejn. Ar minn hekk iżda ppreżentalna l-irċevuti ta' dak li kien mitluba ħallas f'Malta għal din il-mediċina u dak li kienet mitluba tħallas bintu li xtratlu 3 kaxxi ta' din il-mediċina minn spiżerija fi Sqallija. Misqallija din il-mediċina tinbeħ f'kaxxi tal-20 pillola għal prezz ta' €7.30. F'Malta din il-mediċina tinbeħ f'kaxxi ta' 30 pillola għal prezz ta' €29.22. Dan ifisser li għal kull pillola Omnic il-konsumatur Malti qed iħallas kważi 3 darbit aktar ta' dak li jħallsu l-konsumaturi Sqallin. Il-prezzijiet tal-mediċini f'Malta u l-prodotti out of stock fl-ispiżerijiet tal-gvern huma żewġ fatturi li qed iħassbu sew lill-anzjani kif rifless f'riżoluzzjoni li tresqet fil-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti għal din is-sena.